Fl-aħħar 8 snin 79 persuna instabu ħatja li abbużaw fuq minorenni. Dawn ingħataw sentenza ta' priġunerija li tvarja minn sena għal 15-il sena. Bejn is-sena 2003 u l-2005 ma kienx tinżamm statistika ta' kemm persuni instabu ħatja ta' abbuż fuq minorenni. L-istatistika bdiet tinżamm mill-2006 bl-2012 kienet is-sena li l-akbar numru ta' persuni instabu ħatja. Fl-2006 6 persuni instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn 3 snin u 10 snin priġunerija. Fl-2007 5 persuni instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn 2 u 10 snin priġunerija. Fl-2008 6 persuni instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn 2 u 15-il sena priġunerija. Fl-2009 7 persuni instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn 2 u 10 snin priġunerija. Fl-2010 8 persuni instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn sena u 8 snin priġunerija. Fl-2011 11 persuna instabu ħatja u ġew ikkundannati bejn 2 u 10 snin priġunerija. Is-sena l-oħra rat l-akbar numru ta' persuni li instabu ħatja 26 persuna u ġew ikkundannati bejn sena u 11-il sena priġunerija. U din is-sena sa issa huma 10 persuni li instabu ħatja u dawn ġew ikkundannati bejn 2 u 15-il sena priġunerija. Minn dawn il-każijiet kollha 24 każ ġew appellati u għadhom mhux deċiżi. Fil-Parlament, il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Emanuel Mallija meta ta' dettalji dwar kemm persuni ġew ikkundannati l-ħabs fuq abbuż ta' minorenni stqarru wkoll li mill-20 ta' Jannar tas-sena l-oħra sa issa kien hemm 7 persuni li ddaħlu fir-reġistru ta' dawk misjuba ħatja ta' abbuż fuq minorenni.